Minkejja il-maltemp ekonomiku li għaddejja minnu l-Ewropa, jidher li l-ekonomija Maltija sejra tajjeb u qed tikseb bosta suċċessi meta mqabbla mal-bqija tal-Ewropa u pajjiżi oħra membri taż-żona euro. Dan ħareġ ukoll mill-kummenti tal-imsieħba soċjali wara laqgħa tal-MCSD illi saret din il-ġimgħa biex tiġi diskussa l-ekonomija Maltija fil-kuntest tal-kwistjonijiet politiċi attwali. L-imsieħba soċjali kollha qablu li l-ekonomija Maltija qed tagħti riżultati pożittivi. Għalkemm ma ħossux li s-sitwazzjoni preżenti qed ikollha impatt ma ħassejniex impatt negattiv b'mod immedjat, xorta rridu nkunu b'saqajna mal-art biex naraw kif nittrattaw daw il-konsens li għandna għal dis-sena li ġejja. Bla dubju meta naraw il-riċessjoni li qed taħkem ħafna pajjiżi Ewropew rridu noqogħdu attenti u noqogħdu attenti billi ma noħolqux inċertezza aħna stess. Ma naffordewx illi nagħmlu autogoals, però illi nżommu ir-riżultati li għandna li għalkemm li huma relattivament pożittivi, però xorta waħda joffru sfidi ukoll. Aħna hawnhekk anke bħala MCSD naraw ir-rapporti li jħorġu l-IMF fuqna, li jħorġu l-Kummissjoni Ewropea u li jħorġu l-Istatistika Maltija. Minn dawn ma jirriżulta xejn li l-ekonomija Maltija għaddejja minn xi problemi, għaddejja normali. Naħseb li l-inċertezzi li hawn ma jeżistu imkien. U l-bottom line ta' daw huwa kollox. Ma nispekulawx iżejjed biex nagħmlu l-autogoal biex ngħidlek. Aħna sa ċertu punt qed għandna l-finanzi konsolidati, ix-xogħol u tkabbir ekonomiku jekk mhumiex 100% on course imma qegħdin iktar b'mod pożittivi iktar milli negattiv u ma nħallux issues żejda politiċi illi jkollhom impatt negattiv fuq l-ekonomija. Minkejja dawn il-kummenti pożittivi li msieħba soċjali tennew li hemm bżonn li kwistjonijiet ta' natura politika jiġu solvuti fih dan l-istrutturi u istituzzjonijiet politiċi tal-pajjiż u li dawn m'għandhomx jitħallew jinfluwenzaw l-ekonomija Maltija.